Wieħed mill-membri fil-grupp ta' spjunaġġ li kellu l-eks Ministru Tonio Fenek irriżenja mill-impjieg b'hekk evita li jkun suġġett ta' investigazzjoni interna fil-Bank Ċentrali wara li fl-aħħar xhur kien żvelat kif kien parti minn xibka li tagħti tarif lil Partit Nazzjonalista. Tarif li kien jinkludi dettalji sensittivi ta' istituzzjonijiet pubbliċi u indipendenti u li spiċċaw għal konsum tal-partit tal-Oppożizzjoni. Chris Patch, manager fil-Bank Ċentrali, irriżenja fit-3 ta' Settembru u din ir-riżenja kienet ikkomunikata lill-impjegati tal-bank f'mimo interna. Ir-riżenja ta' Patch saret ġimgħat wara li rċieva ittra mill-Bank Ċentrali b'numru ta' akkużi u għalhekk kien mistenni jidher internament quddiem il-Bord ta' Dixxilpina. It-Torċa rrappurtat li r-riżenja ta' Patch kienet instigata minn pressjoni kbira min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista ddefenda lil Patch u lill-uffiċjali tal-NSO u l-MFSA li kienu fil-grupp. Iżda internament, esponenti tal-Partit Nazzjonalista kienu mħasba dwar dak li seta' jirriżulta mill-investigazzjoni. Mhux biss dwar dak li sar magħruf diġà iżda wkoll dwar dak li qatt jista' joħroġ. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li seta' jkun imbarazzat li jispiċċa f'daw l-ikraħ minħabba l-mod kif kienet juża uffiċjali pubbliċi li suppost kienu qed jaħdmu fl-interess tal-pajjiż. Fil-fatt, Patch u oħrajn fil-Google Group ta' Tonio Fenek kienu qed jagħmlu dan bi ksur ta' proċeduri li jirregolaw l-impjiegi fis-settur pubbliku. It-Torċa rrappurtat li qabel ir-riżenja Patch kien offrut impjieg alternattiv u hemm probabilità li jibda jaħdem mal-Misko, kumpanija li toffri servizzi ta' konsulenza. Lawrence Zammit li huwa wieħed mill-mexxejja tal-Misko kien ukoll membru tal-Google Group ta' Tonio Fenek.